Il-Partit Laburista jipprova jnessi li l-elezzjoni tal-25 ta' Mejju li ġej hija elezzjoni li fiha l-poplu jrid jażel l-aqwa rappreżentanti tiegħu f'livell Ewropew u f'livell ta' kunsilli lokali. Meta kienet jiddibatti mal-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef waqt il-programm dis-set, iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Media Link Communications Pier Portelli innota kif il-Gvern ta' Joseph Muscat jiddejjaq min jirreferi għalih bħala soċjalista minħabba diversi proposti li jmorru kontra Malta u li huma inklużi fil-manifest tas-Soċjalisti Ewropej. Għaliex il-proposti huma fost l-oħrajn illi Brussell jikkontrolla għandna il-finanzi tagħna, jikkontrolla it-taxxi kif nagħmluhom aħna. X'e tfisser di? Issa nibdew naraw min vera jaħdem kontra l-pajjiż, li tfisser illi ma nistgħux nibqgħu nkunu iktar attrajenti, ma nistgħux niddeċidu aħna kif inġibu l-kumpaniji, kif dawk il-kumpaniji joħolqu iktar impjiegi. Pier Portelli fakkar kif il-Gvern Soċjalista Malti qed ikompli jġib lejn Malta kemm jiflaħ barranin biex jitħallsu anqas mill-Maltin u allura jieħdu x-xogħol li kieku setgħu jagħmlu l-Maltin. Kollha lesti jaħdmu probabbilment qed ngħidha mill-esperjenzi li nisimgħu, kollha lesti jaħdmu taħt il-minimum wage. U din hi il-problema li tinsibu aħna qed daw in-nies imsiken jiġu sfruttati. Dan huwa imported slavery kif jgħid Adrian Delia. Number 2, dan mhux qed iħalli lil Maltin jinnegozjaw il-pagi tagħhom ikunu aħjar. U mbagħad number 3, il-Prim Ministru jgħidilna jien irrid inġibhom il daw, ħalli daw jaħdmu fix-xemx u jiġbru żibel u l-Maltin le. Matul id-dibattitu ħasem ukoll Mario Thomas Vassallo, lettur fid-Dipartiment tal-Public Policy fl-Università ta' Malta, li nnota kif din il-politika tal-Gvern qed toħloq diversi sfidi. Situazzjoni fejn għandna ghettos ta' immigranti f'ċertu lokalitajiet. Fuq livell ta' kunsilli lokali, il-Partit Laburista qed jipprova jbaxxi l-importanza ta' din l-elezzjoni wara li għal snin nixxef il-kunsilli lokali mill-poteri u mill-fondi. Din elezzjoni għal kunsilli lokali u xejn aktar. U min qed jistħi għax jgħid li mhumiex super fan tiegħu il-kunsilli lokali kif iddikjara l-Prim Ministru dik fiduċja li għandu fil-kandidati tagħkom fl-400 minix super fan tagħkom. Dik fiduċja meta l-Gvern ilu jnaqqar il-poteri tal-kunsilli lokali sena wara l-oħra. Al kontrarju, Pier Portelli nota kif il-Partit Nazzjonalista qed jikkontesta dawn l-elezzjonijiet bis-saħħa kollha possibbli, tant li ppubblika manifest ġenerali u 68 manifest ieħor wieħed għal kull lokalità b'aktar minn 2000 proposta.